Fl-aħħar żewġ budgets tejjibna l-ħlasijiet lil dawk li jieħdu ħsieb l-anzjani fid-djar tagħhom. Dan sar permezz ta' riforma fl-allowance miżjuda għal carers li telat minn 140 u kif ukoll l-oħra l-allowance l-oħra li tissejjaħ l-allowance għal carers li telat għal €90. Min Jannar li ġej din l-eżenzjoni mit-test tal-mezzi ser tibda tot għaż-żewġ allowances. B'hekk aktar anzjani li ser tingħatalhom il-possibilità li jibqgħu jgħixu f'darhom u fil-komunità għax il-qraba li jieħdu ħsiebhom se jibdew jibbenefikaw huma wkoll. B'din il-miżura anka persuni miż-żewġa sal-età pensjonabbli li jkunu jgħixu taħt saqaf l-istess saqaf mal-anzjani jew anzjana se jibdew ikunu eligibbli għall-allowance tal-carers. Barra minn hekk, mis-sena d-dieħla meta persuna tapplika sabiex tieħu ħsieb anzjani jew anzjana li jkunu laħqu l-età ta' 85 sena, mhux se tibqa' issir evalwazzjoni medika mill-bord multidisciplinarju u l-allowance titħallas awtomatikament jekk il-keru l-anzjan jew l-anzjana ikunu jgħixu fl-istess dar.